Ġiffirmat ftehim kollettiv ġdid għal aktar minn 300 impjegat tal-Aġenzija Identità li se jipprovdi għal diversi titjib fil-pagi u l-benefiċċji għall-impjegati kollha. B'effett retroattiv minn Jannar ta' din is-sena il-ħaddiema li se jibbenefikaw minn dan il-ftehim se jirċievu żieda sostanzjali fil-kundizzjonijiet u s-salarji tagħhom. Minn barra hekk għall-ewwel darba dan il-ftehim qed jintroduċi performance bonus għal gradi kollha tal-ħaddiema. Din iż-żieda hija maħsuba biex tinċentiva l-eċċellenza filwaqt li tirrikonoxxi r-responsabbiltajiet li l-ħaddiema jġorru fit-teħid ta' deċiżjonijiet. Il-kap eżekuttiv ta' Identità Steve Agius qal li l-ftehim hu xhieda tar-rieda tal-Aġenzija li tħares il-benesseri u saħħa l-iżvilupp professjonali tal-impjegati. Collective agreement imur il-bot minn sempliċement żied fil-paga, imma fih qed nifukaw ukoll fuq areas ta' career development, qed nifukaw ħafna fuq mental health u wkoll qegħdin nkunu ċerti illi nħolqu ambjent ta' jippromovi conducive conversations fl-organizzazzjoni biex fil-organizzazzjoni biex inkomplu nikbru u nkomplu niċċivjaw aktar milli ċċivjana s'issa. L-iffirmar sar ukoll fil-preżenza tal-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u x-xogħol Byron Camilleri li rimarka li l-ftehim se joħloq ambjent aħjar għal ħaddiema biex ikomplu jtejbu s-servizz lill-pubbliku. Filwaqt li tenna li dan hu wieħed minn diversi ftehimiet kollettivi li ġew konklużi fl-aħħar żmien. Dan il-mod verament qed naraw illi qalbna tħabbat fil-post tajjeb mal-ħaddiem, iżda wkoll naraw li l-ħaddiem ikompli jikber, ikompli jiżviluppa u jingħata dak kollu illi jixralu. Preżenti għall-iffirmar tal-ftehim kollettiv il-ġdid kien hemm is-Segretarju Permanenti fih dan l-istess Ministeru Joyce Dimmek u s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja.